Grazzi, Sur President. Nixtieq niġbed l-attenzjoni dwar żviluppi politiċi f'Malta f'dawn l-aħħar xhur. Fl-2008 l-Partit Nazzjonalista rebaħ l-aħħar elezzjoni ġenerali b'maġġoranza relattiva ta' 49.3% li tfisser maġġoranza ta' membru parlamentari wieħed. Fl-aħħar xhur din il-maġġoranza fil-Parlament ġarbet telfiet voti importanti. Deputati min-naħa tal-Gvern għal diversi drabi astjenew u saħansitra vvotaw kontra l-linja tal-Gvern saħansitra sfiduċjati ministri. Kien hemm ukoll riżenja ta' deputat mill-grupp parlamentari fil-Gvern. Dan ifisser li l-partit fil-Gvern ma ċandu maġġoranza stabbli fil-Parlament imma għandu biss ftehim ta' koalizzjoni ma' dan id-deputat. F'Malta l-Gvern qiegħed immexxi mingħajr maġġoranza assoluta tal-poplu warajh u mingħajr maġġoranza stabbli ta' deputati. Il-Parlament ilu xhur ma jiffunzjona kif suppost. Ix-xandir tal-Istat huwa manipulat mill-partit fil-Gvern. Sitwazzjoni bħal din tesiġi li l-Gvern imur għal ġudizzju demokratiku tal-poplu, jiġifieri elezzjoni. Il-Gvern Nazzjonalista dan m'għamlux. Quddiem sitwazzjoni ekonomika ta' kriżi, Malta għandha bżonn gvern stabbli u li kapaċi jmexxi mingħajr inċertezzi. Nappella lill-Parlament Ewropew biex isegwi mill-qrib is-sitwazzjoni f'Malta. Grazzi, Sur President.